Il-katavru tal-eks segretarju ġenerali tal-General Workers Union Tony Zarp inġib lura Malta fl-aħħar jiem qabel ma jingħata l-aħħar tislima s-sibt li ġej fil-Knisja Ċipretali tal-Furjana iddedikata lil San Publiu. Fl-aħħar perjodu ta' ħajtu, Zarp kien qed jingħata l-kura fi sptar fil-Belġu qabel ma miet il-ħadd 29 ta' Mejju fl-età ta' 68 sena. Is-sibt li ġej il-korti u bil-katavru iħalli l-isptar Mater Dei għal-ħabta ta' d-9 eskwer ta' filgħodu qabel ma jasal qudiem il-bini tal-General Workers Union fejn mistennina ta' tislima mill-kollegi tiegħu tal-Union. Minn hemm il-katavru jitgħed lejn il-Knisja tal-Furjana fejn il-quddiesa mistennija tibda fl-10. Tony Zarp jibqa' magħruf għas-sem tiegħu fit-Trade Unionizmu Malti hekk kif kien segretarju ġenerali tal-General Workers Union għal 17 il-sena bejn l-1998 u l-2015 u għall-aħħar sentejn bħala segretarju tal-Għaqda Pensjonanti tal-istess Union.